Il-Bord Indipendenti għall-ilmenti dwar il-Pulizija ippresedut mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia ippubblika l-konklużjonijiet tiegħu b'rabta mad-delitt ta' Nicolette Girxi li seħħ fit-12 ta' Awwissu fis-Swatar. Mill-provi jirriżulta li ma kien hemm l-ebda nuqqas min-naħa tal-Pulizija li se tawassal biex id-delitt imwettaq mill-eks sieħeb tagħha l-Irlandiż Edward William Johnston jiġi evitat. Stqarrija l-4 filgħodu mill-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol li talab l-inkjesta ħabbret il-konklużjonijiet tal-Bord wara li dan skrutinizza l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta maġisterjali konġunta bejn żewġ ministeri fit-23 ta' Frar tas-sena l-oħra b'rabta ma' qtil ieħor dak ta' Bernice Cassar f'Novembru tal-2022. Waqt li analizza wkoll l-operat tal-Korp tal-Pulizija marbut mal-vjolenza domestika u l-vjolenza abbażi tal-ġeneru u tħaddin tal-liġijiet relevanti u l-Standard Operating Procedures fis-seħħ. Il-Bord għall-ilmenti dwar il-Pulizija stabilixxa li l-Pulizija komplew jinvestigaw anke jekk Girxi rrifjutat ir-risk assessment għax ħasset li ma kienx f'xi periklu. Fil-fatt infetet investigazzjoni fuq il-każ wara li dan għadda inspettur tal-Assa. Minn emails li għaddiet l-istess Girxi f'żewġ okkażjonijiet ma nstabx li kien hemm teddid. Kif ħareġ diġà preċedentament il-Bord ukoll ikkonkluda li l-Pulizija kienet kelmet lil Johnston bit-telefon fejn kien arroganti u qalilhom li ma setax imur l-Assa għax kien imsiefer Dubai. Sussegwentament informazzjoni mitluba mill-Pulizija dwar il-moviment tal-mowbajl tiegħu, Johnston ġie interċettat fl-Irlanda. Hawn Girxi ġiet informata mill-ispettur biex f'każ li Johnston jeddidaw l-affarijiet jeskalaw tinformhom mill-ewwel. Intqal ukoll kif minkejja li Johnston kien jinsab fuq il-wanted list u fuq is-sistema tal-Pulizija bejn Mejju u l-bidu ta' Awwissu u ma kienx f'pajjiżna, waqt li bejn Ġunju u Awwissu wkoll ma ntbatux iżjed emails mill-Irlandiż. L-ispettur inkarigat fit-28 ta' Lulju ukoll bat itri lill-Avukat Ġenerali għal parir brabta ma' dan il-każ u jumejn wara Girxi ġiet imsejħa mis-Cyber Unit dwar fake profile li kien qed ixerret affarijiet folots dwarha. Bil-mara tirringrazzja lil min inkarigat e kif il-profili tneħħew. Fit-8 ta' Awwissu l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali informa lill-ispettur li tri intbagħtu lill-awtoritajiet Irlandiżi. Minħabba l-fatt li Johnston kien qed jidher li kien barra minn Malta u ma baqax jipprova jikkomunika ma' Girxi, il-Pulizija ma setet tagħmel xejn aktar. Meta Girxi informat lill-Pulizija li skont lab Tinder u kien jinsab 3 km bot minna u allura kien jinsab f'Malta, l-ispettur ma kellu ebda bażi biex jarrestah. Bejn 8 u 12 ta' Awwissu meta nqatlet Girxi ma kien hemm l-ebda komunikazzjoni mal-Pulizija min-naħa tal-Maltija. Għaldaqstant il-Bord qal li l-Pulizija ma naqsux biex jieħdu miżuri fl-iskop tal-poteri tagħhom biex b'ġudizzju raġunat setgħu jevitaw tali riskju. Minn barra hekk il-Bord ikkonkluda li l-fatti fil-każ tal-omiċidju ta' Girxi mill-eks sieħeb tagħha huma differenti minn dawk ta' Bernice Cassar għalkemm ir-riżultatu l-istess. Jisħaq li fil-każ ta' Cassar kien hemm ħafna red flags mhux kif irriżulta f'dan il-każ fejn anke l-pattern kien differenti. Fl-istqarrija tal-Ministeru għall-Intern ingħad li din l-inkjesta hi separata minn dik imħabbra mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal f'Awwissu li għadda dwar il-fatti u ċirkostanzi kollha marbutin mal-istess każ immexxija mill-imħallef emeritu Lawrence Quintano.